Jgħaddu snin u l-Maltin jissetqu f'fehmithom li ħadnu ħsieb ġdid u ideal ieħor. Ħajjithom ifasluha b'mod li din twassalhom biex jeħilsu darba l dejjem il-bażi militari tal-Barrani u jibdew iħadnu twemmin ġdid ta' non-allinjament u neutralità. Il-Maltin jilqgħu l-isfida ta' żminijiet ġodda u jaħilfu li għamlu l-għalmu tagħhom ukollu biex fl-iqsar żmien possibbli jxiddu minn fuqhom lill-biż tal-gwerra. Tingħażel it-triq tan-neutralità huwa l-ewwel pass lejn il-ħelsien sħiħ dak li waqqaf ir-Repubblika Maltija fit-13 ta' Diċembru 1974. Il-poplu fil-biċċa l-kbira tiegħu jinsab lest biex jimxi triq lejn ħelsien sħiħ. Ir-Repubblika u l-istess proklamazzjoni tagħha b'Kostituzzjoni ġdida tintlaqa mill-poplu. Biex lejn